Il-Papa Leon 14 sar it-tieni Papa li ġar is-salib għal vjaġġ kollu tal-Via Crucis nhar il-ġimgħa l-kbira fil-funzjoni annwali illi ssir fil-Kolossew ta' Ruma. Flimkien ma' 30,000 nisrani f'Ruma, il-Papa mexa triq kollha frit tradizzjonali fl-Anfiteatru Ruman, xi ħaġa li ilha ma ssir għal fuq minn 30 sena. Propju minn żmien il-Papa Ġwanni Pawlu II illi kien iġorr is-salib tul il-vjaġġ kollu tal-Via Crucis, dan sakemm kienu żviluppaw problemi ta' mobilità. Dan il-pellegrinaġġ spiritwali huwa magħmul minn 14 stazzjon tal-Passjoni, mumenti li jfakru tbatija u l-mewt ta' Ġesu li marid spiritwali jsiru wkoll madwar id-dinja kollha, propju fil-ġimgħa l-kbira. Bil-Papa Leon 14 jisħaq li l-Kristjani għandhom jirrispondu għall-istedina ta' San Franġisk sabiex jgħixu ħajjithom bħala vjaġġ ta' mħabba, dan anke minħabba l-fatt illi ma' kull stazzjon tal-Passjoni inqraw siltiet mill-kitbiet ta' San Franġisk fejn b'mod speċjali spikkat il-profondità fis-sempliċità tal-kitba. Intant Papa Leon 14 għalaq billi reġa' appella għal paċi dejjema u sabiex l-insara tad-dinja kollha jitolbu għaliex it-talb huwa arma b'saħħitha.